Fis-seduta ta' 3 filgħaxija l-Speaker Angelo Farrugia ma laqax talba tal-Gvern biex l-erba' il-Kamra tad-Deputati tiddiskuti u tivvota fuq mozzjoni li ressaq il-Prim Ministru Roberta Vela biex l-imħallef Consuelo Xerri Herrera tinħatar il-prim imħallef ġdid. Ir-ruling ingħata wara li l-wib tal-Gvern Naomi Mikakija talbet biex l-erba' fil-jum li jala it-terminu tal-prim imħallef Market Kuti tiġi diskussa l-mozzjoni dwar il-ħatra ta' prim imħallef ġdid. Dr. Kakija qalet li l-kap tal-Oppożizzjoni L-Ispeaker baqa' jkaxkar saqajh u l-Gvern ma kellux għażla oħra għar li jressaq mozzjoni biex din tkun fuq l-aġenda. B'risposta l-wib tal-Oppożizzjoni Robert Kutajer qal li ma kienx hemm qbil mill-Oppożizzjoni u sostna li l-Kamra għandha timxi skont ir-regolamenti parlamentari. Fir-ruling tiegħu l-Speaker ikkonkluda li l-mozzjoni tal-Gvern ma setax titqiegħed għad-diskussjoni u għall-vot fis-seduta tal-erba' għax tali mozzjoni teħtieġ avviż ta' mill-inqas 3 ijiem. Il-mozzjoni tħabbret fi stqarrija mill-Partit Laburista tlieta wara nofsinhar ftit wara li mal-ġurnalisti l-Prim Ministru qal li konsulta ma' Dr. Borg dwar in-nominata Xerri Herrera. Il-Prim Ministru qal li Dr. Borg baqa' qatt ma ta' risposta jekk qabel xewle fuq il-ħatra ta' Xerri Herrera. Dan minkejja li qal li l-imħallef Xerri Herrera għandha l-kwalifiċi kollha biex isservi ta' President tal-Qorti. Dr. Abela jgħid li ma kellux problema li jiddiskuti aktar u jinstabu alternattivi jekk il-kap tal-Oppożizzjoni jgħid li għal ħatra ta' Xerri Herrera. Madankollu rimarka li meta tlaqqa l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista fl-ebda punt ma semma l-isem li ressa il-Gvern. Żied jgħid li hemm fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista li għandhom pożizzjonijiet differenti. Fi stqarrija ftit qabel saret it-talba tal-Gvern il-Partit Nazzjonalista pubblika ittra li l-kap tal-Oppożizzjoni Borg bat lil Prim Ministru. Għalli fl-ittra fakru li fl-aħħar laqa privata kien diġà infurmah li ma kienx se jkun hemm qbil fuq l-isem propost. Għalli minkejja dan il-Prim Ministru qabad u ressaq mozzjoni fil-Parlament. Intqal li fl-istess laqa kien ressaq isem ta' persuna oħra u li dakinhar Dr. Abela kien infurmah li kien se jmur lura biex jiddiskuti l-proposta fil-Grupp Parlamentari Laburista u jinfurmah bl-eżitu. Qal iżda li din baqgħet ma saritx u minflok il-Prim Ministru żvela pubblikament l-isem. Sostan li ma jistax jifhem għalfejn il-Prim Ministru jrid jibqa' jippersisti u saħansitra ressaq mozzjoni fuq persuna li diġà kien jaf li mhux se jkollha l-kunsens meħtieġ. Dr. Borg spjega li żgur li mhux fl-aħjar interess tal-ġustizzja li ġudikant li għadu fil-karika ikun sottomess għal din is-sitwazzjoni. Dr. Borg qal li kien għadu qed jistenna risposta fuq l-isem li ressaqlu u risposta anke għat-talba tiegħu biex jagħtih ġurnata u ħin biex ikomplu jiddiskutu din il-materja. Tem li bekk ikun jista' jress aktar ismijiet li fil-fema tiegħu ħoss li wkoll jistgħu jkunu validi biex jiġu konsidrati għal din il-karika.